Xi qabelkom ħalli Inselmulkom, senjuri, u jiena u dan iż-żagħżugħ nilqawkom għal shooter ieħor. U jekk għandkom xi ħaġa interessanti x'tibatulna, ibatulna. Għala, jimna għux nsellem minn daw kollha forsi qed jarawna minn ġo xi pub xi tazza. Inselmulkom, isma' u la tinsemmu l-puż nagħlik xi ħaġa. Daħ għandek id-daqsxejn ta' kumment meta daw in-nies li jibatuħna tajjeb u qalilna rigward il-pools illi hemm f'Taslima, natural pools. Dawk il-pixxini li hemm max-xatt, li daw sfortunatament bil-maltemp tul iż-żminijiet jidhru li qed jitkissru. Ma tafx għandhom storja. Dawk il-pools, kienu bnew fi żmien l-Ingliżi Victorian Times u kienu imbnew bil-għan li dak li jkun jisiqgħod bil-wifqa x'huma meter kollox taf kif metru kollox. Sewa, huwa ħassra li jinżel fuq. U l-għom il-ġurnata jistgħu jużaw dawk li jkunu qed jidraw jew forsi anke jatfalu bit-tkissieru l-mewġ u hekk jekk ma nagħmlux ħsiebhom. Jintilfu, ħodu ħsieb tajjeb, speċjalment jekk ser intom bitfaraġ dawk jilħilhom hemmhekk. Bħal ma jilħilhom. It-tfal li tkellem int, Mela, kemm irid ikollok żmien biex tkun kbira? 5. Bħalissa żgħira for. Kif talaq 5 ħad iġi kbira. Iva. Imma il-mami għandha 5. Le. Għandha 4. Le, għadha kbira. Iktar mill-5. Taf jien taf kemm għandi. Fim 47 għandi. Veru. Mela. Żgħir. Tara żgħir. Mela ta' 5 tkun kbir, 47 le. U tixtieq li tikber. Imma ma nixtieqx nikber inkunti fuq it-30s, nixtieq nikber inkun teenager. Anka jien hekk xtaqt, imma mbagħad ma isu ma nafx ġrali bqajt nikber sa 47, ta' immaġina naqra tajjeb. U li taħseb li kbir jew għadni żgħir? Tidher għandek 39. Thank you. Kemm irid ikollok żmien biex tkun kbir? Nasab xi 18. U għaliex tkun kbir ta' 18? Mbagħad kont ħafna twil mbagħad. Anke jkollok 10 u tkun kbir? Aha. Xorta kbir. Ġivint bit-tul tkejjer il-kopor? 100. 100. Mela jien kbir? Imma jien m'għandix 100, jien 47 għandi. Ma jiena kbir. Kbir. Inti qed tgħid biex inti issir kbira jrid ikollok 100. Imma 100 naħseb kunna għaxieħa mbagħad. Interessanti, U dawn il-features ħelwin, mhux ta' tfal biss, imma ħafna minnhom tistgħu issibuhom ukoll fuq is-socials tagħna għalhekk fittxuna, sibuna il-paġni Daqnu San. Mart il-Birgu. Mal-anzjani. X'il-kelma tiġri. Bonġu għalikom! Idkom tiġu hawnhekk spiss? Dejjem, bada konna. U tieħdu gost? Ħafna. Aħjar mela toqgħod id-dar? Ekku, vera. Jgħidu għax ma nidrax man nies tidra. Jiena kulħadd dak maqtat, isma' kulħadd nidra jiena. Kulħadd. Kulħadd. Erċejmes. Jintihom l-exercises, l-exercises. L-irġiel jaqtaw qalbu jgħidu xorta tieħdu gostu. Kieku ma niġix. Għandek xtara wkoll, Illum x'għandna, illum għandna Illum għandhom il-gym session, Eħe. sa jitilgħu fuq, jew bil-magni għaw, jagħmlu training. Issa ħansa sigdi, jekk hawn xi ħadd qed jarana, qed jara kemm qed jieħdu pjaċir daw in-nies u jixtiequ jiġu hawnhekk. X'irdu jagħmlu? Japplikaw, Alright, jiġu hawnhekk stess jistgħu jiġu hawnhekk. jew il-kunsill. Jew il-kunsill, alright? Tuhom formola, jimlewa, jibatuha, u jkunu jistgħu jattendu. Diki. Diki. Mela għalfej għandek toqgħod L-erba' id-dar. il-ġimgħa. Għalfej għandek toqgħod id-dar waħdek, Mhux hekk. bla kumpanija meta tista' tiġi hawnhekk u tintaqa' ma' daw in-nies. Mor nittrejnjaw. Sħelwin ħafna, Tlaqna, anke int. Kif jgħidu inti slowly but steadily. Min jimxi bil-mod, mhux dejjem, ma ngħidu Alla jbirkek int, Tajt nifsi, Ma kompli, tiqaf, xejja. Ħanħalluha, għax kella pass survinajni jula. Kif jent? Tajba, grazzi. Sejra tajjeb, Ndorrija fuqa. Dejjem tiġi hawn, L-erba u l-ġim. imma tiġi fuq il-magna, Mux dejjem ikun fuq il-magna. Illum imissu, Marta ġimma nitilaw għawek. u tiswik tajjeb. Namlu seċina. Taf li l-lum Friday the 13th. Allora? Pers li Friday the 13th jistaw jiġru affarijiet għagħoru,
Xie toqtem hemm dawn l-affarijiet. Biss jiena twilit fit-13 ta' Settembru ta' U kien il-ġimgħa. u kien il-ġimgħa. Femta? Traċċerja bħal dik narawkom. Għaliex traġedja.